Il-budget għas-sena li ġejja, 2014. Minn 3.23 biljun euro, in-nefqa tal-Gvern se tiżdied għal 3.41 biljun euro. Min Jannar għall-għoli tal-ħajja f'dan il-budget se tieħu 3.49 euro. Min issa jekk tpejjeb kull pakkett sigaretti jiswik 30 ċentesmu aktar. Il-liċenzji ta' ċertu karozzi se jolgħu b'medja ta' 10 euro kull liċenzja. Jekk għandek żiemel jew trak kbir, iċċekkja għax f'ċertu ħinijiet u f'ċertu toroq mhux se tkun tista' toħroġhom aktar. Jekk int ħaddim full-time u taqla anqas minn 60,000 euro, l-income tax se tkompli titnaqqaslek minn 32% għal 29%. Sa issa ġenituri bit-tfal ma jħallsux taxxa fuq l-ewwel 9,300 euro. Min Jannar mhux se jħallsu taxxa fuq l-ewwel 9,800 euro. Se jifrankaw 75 euro fis-sena. Il-futballer se jħallsu rata mnaqsa income tax 7.5%. Jekk int ħaddim part-time, issa se tkun tista' taqla sa 10,000 euro, għax-xorta se tħallas bil-15%. Min Marzu, il-kont tad-dawl tad-dar se jorħoslok b'medja ta' 25% u tal-ilma b'5%. Jekk minn għalik biex tifranka mis-sigaretti se taqbad il-pipa, insija. Il-prezz tat-tabak żdied b'madwar 21 ċentesmu kull pakkett. Mis-sena d-dieħla f'xi toroq taf tibda tara d-dawl jixal, jiddimja u jintafa' waħdu. Intelligent lighting qed jgħidulu. Skont dan il-budget, jekk għadek m'għamilx il-panelli, għadek fiċ-ċans. Naturalment irid ikollok bejt. Jekk intom koppja, it-tnejn taħdmu jew single parent li taħdem mis-sena d-dieħla, iċ-child care centers se jkunu bla ħlas. Jekk għandek tfal infarfrin, issa tista' tibda toħodhom l-iskola se qabel u jagħtuhom breakfast sustanzjuż b'xejn. U ibnek jew bintek jafu jispiċċaw imorru ġu xi skola ġdida. Jew li bena l-gvern ta' qabel, jew waħda minn dawk il-5 skejjel ġodda li f'dan il-budget ħabba li se jibni dan il-gvern. Jekk inti mara għandek il-fuq minn 40 sena u ilek 5 snin ma taħdem, jekk terġa' tibda taħdem u ma taqbisx il-paga minima, ma tħallasx income tax. Jekk inti ilek tirreġistra sentejn, issa tista' tibda taħdem u tibqa' tieħu persentaġġ mill-benefiċċju soċjali tal-qatt. L-istipendju se jiżdied b'16 euro 6 ċentesmu f'sena għal kull student u studenta. Min Jannar, il-prezz tal-petrol se jiżdied b'ċentesmu. F'dan il-budget tissemma l-Individual Investor Program. Dawk mhux Maltin jistgħu jixtru ċittadinanza Maltija għal 650,000 euro. Fil-budget qed jgħidu li se jistudjaw kif ikollna underground taħt l-art jew monorail fuq rasna. Jekk kont ħallas it-taxxa fuq ir-reġistrazzjoni tal-karozzi, il-gvern se jagħtihomlok lura fis-7 snin li ġejjin. Karozzi u muturi li ma jniġsux iktar minn 150 gramma kull kilometru u għandhom sa 8 snin, it-taxxa ta' reġistrazzjoni se tonqos b'25%. Il-prezz tal-alkohol se jiżdied b'40 ċentesmu kull litru u l-prezz tal-birra se jiżdied bejn 2 u 5 ċentesmi kull pinta. Cheers! Se ssir white paper li tipproponi li l-annimali ma jibqgħux jiġu maħqura fiċ-ċirklu. Il-prezz tas-siment se jiżdied b'10 euro għal kull tunellata. Il-gvern se jibda jħallas għaż-żewġ ġenituri biex imorru ma' binhom jew bintom morda barra minn Malta. Dawk morda b'multiple sclerosis, ADHD, diabete, ME u fibromyalgia se jibdew jingħataw il-mediċina b'xejn. Se jkunu allokati 1.6 miljun euro għaċ-ċelebrazzjonijiet għall-anniversarji tal-Indipendenza, Jum il-Ħelsien, it-twaqqif tar-Repubblika u sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea.